F'Marzu li ġejja laq 3 snin, iwieġeb għall-isem ta' Enzo. Dan hu l-kelb tar-razza English Springer Spaniel. Id-destin tiegħu kellu jarah jibdel il-sidu. John Zarb li kien ġabu bħala ġeru, minħabba li ma jgħix f'dar oħra ma kienx possibbli għalih li jibqa' jrabbih u għalhekk iddeċieda li jikteb fuq Facebook bl-intenzjoni li kontra qalbu jagħtih lil xi ħadd li seta' jieħu ħsiebu u jħobbu bħalma kien jagħmelu. L-iktar ħaġa importanti kienet li il-min tiegħek jieħu ħsiebu sewwa u kull ta' żmien irid narah il-kelb. U li jkun miżmum sewwa kif suppost u ma jkun nieqes minn xejn il-kelb kif kien għandi iżommu. Kien qrib il-festa ta' San Pawl fi frar li għadda. Kien propju il-kollega ta' Mariano Bonello, Bernard, li ra l-messaġġ li kien tella John Zarb fuq Facebook u tarraf dan kollu lil sieħbu. Kollega tiegħi Bernard rada l-post fuq Facebook għalli hemm xi kelb għall-adoption. U jiena mbagħad ħarġet kellimt is-superjur tiegħi għattalhom isma' telhom hawn dal-kelb li għall-adoption. Il-kontistabli Mariano Bonello tkellem magħna dwar kif hu minn dejjem kien jaħdem fis-sezzjoni tal-klieb il-K9 fih dan il-Pulizija ta' Malta. Qabel Enzo hu kien jieħu ħsieb kelb ieħor. Sfortunatament kellu jirtiraħ minħabba li kien kiber. Mariano qalilna li llum dan il-kelb xorta waħda qed jagħmel xogħol fejjedi. Il-kelb li kelli nittiraħ u kont laki li sibni l-home il-Caritas jgħat jgħin n-nis il-Caritas bħala therapy dog għal support ta' nis. Umbat kont kellim ma' superjur tiegħi dwar possibilità biex nadottaw kelb. Min hemm il-qudiem Enzo beda ħajja ġdida. Mariano għamel kuntatt ma' John. Jiftakar li dakinhar li Mariano mara l-kelb kienet ġurnata ta' maltemp kbir. Il-kelb sappostu fih dan il-korp tal-Pulizija fejn fost oħrajn tħarreġ bix-xogħlu sar wieħed mill-aktar importanti dak li jfittex għall-esplussivi. Sa dan it-tant, John Zarb baqa' jżomm kuntatt kontinwu ma' Mariano biex ikun jaf eżatt pass pass fejn ikun wasal Enzo fit-taħriġ tiegħu. Ejja kbura ħafna li mal-Pulizija u sidu li ħsibu Marjan ġieli batu fuq WhatsApp biex nara kif il-kelb, insomma anke jkun hemm xi attività tal-Pulizija jgħidli biex immur nieħu biex naraħ. Ma' Mariano Enzo sab xortieħ għalinna li l-kelb sa mill-ewwel darba li raħ bena relazzjoni kbira mas-sit il-ġdid tiegħu. Bonello spjeganna li kull kelb li jkun fil-korp ikollu rank ta' surġent, għalinna wkoll li żiemel fil-kavallerija tal-Pulizija ikollu rank ta' spettur. Huwa rakkuntalna li Enzo illum sar il-mimmi ta' jnejh. Xortenzu l-lum il-ġurnata, aħna flimkien ma' soldati tal-EOD, morru fuq VIPs biex nfittxu jekk ma jkunx hemm sustanzi esplosivi u morru wkoll fuq searches ta' bomb threats flimkien dejjem mal-EOD. Fili huwa xogħol importanti għal-Enzo għandi l-ħajja tiegħi fidej Enzo l-lum il-ġurnata fil kollega u ħabib. L-lum ma naqgħodx minn għajru dejjem flimkien ħana.